Ġabru insara bl-akbar ferħu ħeġġa imorru sabet lejn. Ami ben Allah farna rawim wilet ninsteħtu fl-ard bil-ima ninsteħtu fl-ard bil-ima ninsteħtu fl-ard bil-ima nadurawh. Lillah min Allah dal mi dal ta' dejjem ġibet iġbejba ta' Nazaret. Dak ta' sewalam si tal-art u sema ninsteħtu fl-art bil-ima ninsteħtu fl-art bil-ima ninsteħtu fl-art bil-ima nadurawh. Ir-raja ferħana lejn l-ar marru jiġru jagħmlu iġorru ir-rigali. Moħom ninadu nofru il-qlub tagħna ninsteħtu fl-ard bil-ima ninsteħtu fl-ard bil-ima ninsteħtu fl-ard bil-ima nadurawh. U Alla ejja u iħlisni mulej fittex enni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nodu bil-qiegħda. Salmi nsibu il-kodba, l-ewwel paġna, u namlu vers flimkien mal-isqof u l-vers li ieħor jgħidu l-animatur. L-antifna, nsib dal-antifna. Il-mulej qalli, ibni jint illum nissiltek. Flimkien, għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli jrednu għal xejn. Is-slaten tal-arti umu u l-gbarat jiftemu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankisru l-iktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Dak li ju fis-smewiet jitħak bihom, il-mulej biċ-ċajt jieħodhom.
Imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikkexkixu. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digriti tal-mulej u qalli ibni jint jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik burtek u truf l-art bi priża tiegħek. Virga tal-ħadit int kissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu. Li ma jadabx u intom tinqerdu, għax mal-art ixel il-qilla tiegħu. Ħin jadaw kollha li jiskennu fih. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej qalli ibni jint illum jissiltek. Il-mulej bħala rus ħireġ minn kamartu. Flimkien, is-smewiet bdew ixandru l-glorja ta' Alla. Emir idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Li x-xemx għamlila qarix fihom u hi bħala rus ħireġ minn kamartu ferħana bħal ġigant għall-ġirja tagħha. Min truf is-smewwieti toħroġ, sa truf l-oħra id-dawran tagħha. Xejn ma jinħeba mis-sħana tagħha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej bħala rus ħireġ minn kamartu. Imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk, għalhekk birkek Alla għal dejjem. Qalbi tfawwar bi kliem sabiħ, nanni l-anja tiegħi lis-sultan, irsini pinna ta' kittieb ħafif. Int l-isbaħ fostuliet il-bnedmin, imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk, għalhekk birkek Alla għal dejjem. Tħazzem qalbini b'sejfek fuq ġembek, ilbes il-ġieħ u l-ġmil tiegħek. Irkeb għar-rebħa tas-sewwa u tal-ħaq, turik lemintek ħwejjeġ tal-għaġeb. Il-vleġeġ tiegħek jinfdu, taħtek jaqgħu il-popli, jaqtu qalbhom l-edewwa tas-sultan. It-tron tiegħek Alla għal dejjem ta' dejjem, xettru tas-sewwa u x-xettru ta' saltnatek. Int tħobb il-ġustizzja u tobot il-ħażen, għalhekk dilkek Alla tiegħek bżejt ilena aktar minn sħabek. Bil-mirra u s-sabbara u l-kassja, kollha fwiħa l-bisek. Mill-palazzi tal-avorju jferħek id-daq tal-kordi. Bniet islaten joħorġu l-qowk, flemintek is-sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma' binti ħares u għati widen, insa l-ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan biġmielek u inta xu sidek għatih qima. In-nies ta' tir bir-rigal jiġu, il-gbarat ifittxu l-favuri tiegħek. Kollha ġmiel bint is-sultan bil-ġawar minn suċ bid-deb il-bisa. Għand is-sultan jeħduha biex bejbiet warajja, it-tfajliet li jingħatawla bi sħaba. Jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flok missirjietek jilħqu liedek, inti tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. Infakkar ismek minn nisel għal nisel, ifaħruk il-popli għal dejjem ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imsawba l-ħlewwa fuq xoftejk, għalhekk birkek Alla għal dejjem. Il-verb sar bniedem, alleluja, u għammar fostna, alleluja. Qari miktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, għad toħroġ ferra mit-sok ta' ġessem, għad timbet rimja minn eruqu,
Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajn, ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejkna skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa l-fqajrin tal-art. Isawwat l-art bix-xetru ta' fommu u b'nifsu ftejħ jolqot lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, u jiraw flimkien l-oġol u l-fer tal-iljun, tfajjer żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u r-rors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jiraw. L-iljun bħal gandus jiekol it-tiben, tarbija tal-ħalib titlija fil-ħofra ta' slieb u t-tifel mitfum idaħħar idu fil-bejt tal-lifa. Ma jagħmlux aktar dini wanqa ħsara fuq il-montanja qadisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġi f'jum il-għerq ta' ġissa jieqaf bħal sinjal lill-poplu. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum is-Sultan ta' Smewiet oġbiet wieret għalina minn xebba biex l-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu was-saltna ta' sliem. Tifraħ iqtajja tal-anġli għax feġġet tal-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla fl-ola ta' Smewiet u slim fl-art bil-bnedmin ta' rida tajba. Tifraħ il-qtajja tal-anġli għax feġġet tal-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Qari mid-diskorsi tal-Papa San Iljun il-Kbir. Eżis, illum twilet is-Salvaturi tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn jimwielda l-ħajja, dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna blena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mu se jkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda u msejjaħ. Għax siedna li qeret id-dnub u l-mewt, bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija, hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għall-premju, jifraħ il-midneb għax hu mistieden għall-maħfra, jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għall-ħajja. Għax liben Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla il-pjan għoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħallieq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li bija u kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fl-ola ta' Smewiet u ħabbru slim fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Għax huma raw lil Ġerusalemm tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art. U jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan tat-tieba ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Nizzuħajr l-Alla mela eżis tiegħi permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu, għax fil-qalb l-iktar ħanina tiegħu li bija ħabna huwa ħenna għalina. U meta konna mejta minħabba dnubietna, tagħna ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu, biex bih inkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżew il-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu, u la darba issa ksibna sem mit-nissil ta' Kristu, ejjew niċħdu l-emejjel tal-ġisem. Ara fonisrani il-kobor tiegħek, int li jisseħibt ma' Alla fin-natura tiegħu, la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-li ma' rasu ġisem int membru. Żomm f'moħħok li int inqtajt minn taħt is-seta tad-dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla.
Bis-sagrament tal-Mawmudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik ma tkeċċiex minnek b'emejjel ħżiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan. Għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u d-demm ta' Kristu. Illum niżel fostna mis-sema s-sliem tas-sew. Illum is-smewwiet xerdu l-għasel fuq l-art kollha. Illum feċċ id-dawl tal-fidwa l-ġdida. Il-jum imħejja lina sa mill-qedem. Il-jum tal-lena ta' dejjem. Illum is-smewwiet xerdu l-għasel fuq l-art kollha. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, Adoramus te. Glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam, Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostra, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu u Alla indawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja rafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek. Ekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam rada u l-kbir. In-nies li joqogħdu f'art id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena. Huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ
u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep tas-Sliem. Kbira tkun setetu u s-sliem bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U iwettaqa u jisaħħaha bil-ħaq u s-sewwa. Min issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej u birku ismu. Ngħidu flimkien illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. X'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Ħajjifirħu is-smawiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jgħannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Qari mill-ewwel mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Trawwimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla li hu Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu imħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa, glorja lilek Mulej. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret, u tala' il-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kienu hemm, Marija li ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha, fisqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xirajja fir-raba għassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu għalilhom: tibżgħux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu il-Messija, il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema u jfaħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fl-ogħla tas-smewwiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-Mulej tifkir lilek Kristu. X'fixla ġiet fuqna. Għada konna se niltaqgħu flimkien u maħniex se niltaqgħu. Konna se nattendu għal parties u ma nistgħux. Konna preparati li nagħmlu festa sabiħa bil-kor, is-saċerdoti kollha flimkien u ma rnexxilniex. Il-miliet is-sena donnu flok li għaqadna firidna. Imma veru dan kollu. Imma l-aħbar it-tajba tal-anġlu lir-rajja totta lina l-lejla jew le. Ġejt inħabbrilkom ferħ kbir. Totta lik il-lejla, totta lija l-lejla jew le. It-Talmud għar-rajja jgħid jekk jaqalek barri fil-bir, mur fittex ixbru. Imma jekk jaqa' pubblikan jew raj, ħallih imut sa xejn jisparixxi, tmurx tixbru. U meta r-rajja jaraw dawl fis-sema kif jgħidilna l-Vanġelu tal-lum, ara taħsbu illi jimtlew bil-ferħ, anzi, x'jgħidilna l-Vanġelu. Beżgħu,
Twerru. U l-kelma li juża sal-Luqa hija kelma tas-sew qawwija. Twerru biża tas-sew kbir. Il-biża li jimbagħad sal-Luqa jsemmi iktar tard meta jiġi biex jiddeskrivi l-aħħar tad-dinja. U għaliex? Għax daw ħasbu illi Alla qiegħed jisħithom, Alla qiegħed jeqridhom. Daw ħasbu li dik id-dera straordinarja ma kienx ċajr it-tmiem ta' ħajjithom. Imma propju f'dak li huma immaġinaw negattiv, propju f'dak li huma immaġinaw ikraħ, f'dak li huma ħasbu li kienet il-mewt il-qerda tagħhom, propju dak l-istess sinjal, dak l-istess dawl, dak l-istess anġlu li għalihom kien tal-qerda, kien l-anġlu tal-aħbar it-tajba. Kien l-anġlu li mlihom bil-ferħ. X'se jimlina bil-ferħ il-lejla? X'se jagħtini l-ferħ lili f'qalbi? X'se jagħtina lilna bħala familja l-ferħ? X'se jagħtina l-ferħ bħala parroċċa, bħala dioċesi, bħala poplu Awċi, poplu Malti? X'se jagħtina l-ferħ? Meta għaddej minn dan kollu? Jista' xi kull il-mulej qiegħed jistedinna nidħlu iktar fil-fond tal-persuna tagħna, fil-fond ta' relazzjonijiet tagħna. Jistax li l-mulej qiegħed jistedinna llejla biex inkunu flimkien, narfu li aħna flimkien b'mod wis iktar matur, b'mod wis iktar awtentiku. Mhux se nkunu flimkien il-lejla billi nieħdu bidejn xulxejn. Mhux se nkunu flimkien il-lejla billi nagħnqu lil xulxejn. Mhux se nkunu flimkien il-lejla billi nixorbu flimkien. Imma se nkunu flimkien il-lejla f'xi ħaġa wis iktar profonda. Fil-fraġilità tagħna. Fid-djufija tagħna, fid-debolizza tagħna. U hemmhekk x'insibu? Hemmhekk insibu komunjoni għaqda wis iktar profonda. Hemmhekk insibu l-verità tagħna, il-verità tal-bniedem. Il-bniedem illi minkejja li waħdu ma jkampax jista' jkun teddida wieħed għall-ieħor. Il-bniedem li minkejja u teddida wieħed għall-ieħor, imma wieħed għandu bżonn l-ieħor. Il-bniedem fraġli dgħajjef. X'se jaqgħadna flimkien il-lejla? Se taqgħadna flimkien il-karba, it-talba. Se jaqgħadna flimkien il-fatt li aħna l-koll bnedmin fil-bżonn. Kollha kemm aħna. U din ir-realtà taqgħadna flimkien wis iktar minn tan-nieqa. Din ir-realtà wis iktar stabbli u soda u tibqa' fil-ħajja tagħna iktar milli nieħdu bidejn xulxejn, iktar milli nablu brindisi u nixorbu flimkien biex nifirħu tal-miliet wis iktar minn hekk. Imma l-daqshekk biss se nifirħu aħna. Se nifirħu għal fatt li aħna l-kol kemm aħna maqudin flimkien fil-bżonn, fid-djufija, għandna l-fejn nifirħu wis iktar. Għaliex Alla l-onnipotenti, Alla li jista' kollox. Alla li ma narawx, Alla li ma mmissuħx, Alla li jżomna fil-ħajja, oġbu jingħaqad jitwaħħad, isir wieħed ma' din il-fraġilità, ma' din it-tjufija, ma' din it-tjufija. U lil Ġesu il-lejla nistgħu nħossuh wis iktar maqgħud marbut magħna milli sempliċiment ġejna l-Knisja u tlaqna. Milli sempliċement smajna kerol tal-miliet, attendejna l-purċissjoni. Dawk li qegħdin id-dar għax huma pożittivi, dawk li qegħdin id-dar għax qegħdin kwarantina. Aħna li qegħdin hawn, li għalkemm qegħdin hawn ngħixu l-kol kemm aħna kważi b'taqtih ta' qalb, bl-inċertezza, bl-insikurezza, forsi bil-biża'. Il-kol kemm aħna nistgħu nħossu lil Ġesu. Lil Ġesu Alla
li jista' kollox, marbut mal-fraġilità tagħna. Maqut ma' din il-profondità tagħna, maqut ma' l-interjorità dajfa tagħna. Imma mhux daqshekk biss il-miried. Il-lejla l-mulej Ġesu kif jagħmel lir-rajja qiegħed jagħmel miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Qiegħed jgħidlek tibżax mill-fraġilità tiegħek. Tibżax mid-djufija tiegħek. Tibżax mid-dnub tiegħek. Tibżax mill-problemi tiegħek. Għajjatli, itlob u jiena niġi. U t-talba tiegħek il-lejla, t-talba tiegħi il-lejla tkun wisq iktar sinċira minn dik tas-soltu. Tkun wisq iktar vera minn dik tas-soltu għaliex titlaq minn sitwazzjoni ta' bżonn. Titlaq mill-konsapevolezza li aħna weħidna mhux biżżejjed biex inkampaw, biex ngħixu. U l-mulej jiġi. Il-mulej jiġi għax kif l-anġlu qal lir-rajja qiegħed jgħid lilu u lilek il-lejla. Paċi, paċi lill-bnedmin li huma oġġett tal-imħabba tiegħu. Paċi lil dawk li huma fraġli, paċi lil dawk li huma deboli, paċi lil dawk li huma dgħajfa u li jsejħuli u li jiftħuli l-bieb li jilqgħuni għax jiena lest li niġi għandhom. Ejjew il-lejla niċċelebraw tassew il-milied. Mhux bil-festi, mhux bl-ikel, mhux bix-xorb, mhux bil-parties, mhux bid-divertiment, imma niċċelebraw il-milied fil-maxtura tal-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew inħallu lill-mulej jitwielet. Ejjew inbexqulu l-bieb bit-talba. It-talba li għamilna matul l-avvent kollu. Ejja mulej Ġesu. U llum ngħidha bis-sinċerità. Illum tgħidha bil-qalb kollha tiegħek. Għaliex għax int maħutek aħna l-koll flimkien ninsabu fil-bżonn. Ejjew inħallu dan iż-żmien li qegħdin ngħixu bid-diffikultajiet kollha li fih. Inħallu ħidawwalna bħad-dawl li dawwal lir-rajja fl-erieqi ftit il-bogħod mill-art ta' Betlem. Ejjew nagħmlu l-wisa fil-qalb tagħna. Ma kienx hemm wisa għalihom fil-Lokandos Gowl ma kienx hemm wisa għalihom. Bħalma jiġri ħafna drabi f'ħajjitna anki jekk niġwaw. M'hemmx wisa għalihom fil-lukanda ta' qalbna. Il-kataluma isejħilha sal-luqa, kataluma. Tissemma darbtejn oħra din il-kataluma, din il-lukanda fil-Vanġelu. U d-darbtejn l-oħra huma marbuta tafu ma' xiex? Ma' Ġesu li jibgħat lid-dixxiepli tiegħu biex iħejjulu għall-ikla tal-għid fil-kataluma. Il-kataluma hija il-kamra ta' fuq fejn issir l-Ewkaristija. Il-post fejn Ġesu ma ġiex aċċettat għax ma kienx hemm wisa għalih biex jitwieled. Il-post fejn bħalissa aħna ninsabu biex nagħmlu wisa għalih ħalli jitwieled fejn, mhux fl-istatwa tal-ġibs, imma fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew inħallu d-dawl tal-anġlu. Ejjew inħallu l-aħbar it-tajba ta' dan il-milied. Tinfet fil-fraġilità tagħna. Tinfet fid-djufija tagħna. Ejjew inħallu l-umiltà ta' Alla li jsir bniedem, tedukana, tallimna biex narfu, biex nemmnu, biex nagħmlu esperjenza vera ta' xi fisser inkunu maħbubin tassew u bxejn minn dan Alla kbir imma fl-istess ħin sempliċi. Il-mulejjatina li l-Ewkaristija li qed niċċelebraw il-lejla tkun għalina il-milied, tkun għalina il-mument partikulari illi fih Ġesu mhux biss jiġi fina fil-ħobs u li twilet f'maxtura
fid-dar tal-ħobs Betlehem. Mhux biss jiġi fina fil-ħobs, imma dak il-ħobs isir nirċievu, isir parti mill-esperjenza tal-ħajja kollha tagħna, tal-mod ta' kif naħsbu, tal-mod ta' kif inħossu, tal-mod ta' kif ngħixu. Sanqu bil-wieqfa flimkien nistqarru l-fidi tagħna u meta naslu fil-frażi u ħal-ġisem bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u twilet minn Marija Verġni ninżlu għarkubtejna u nagħmlu mument ta' pawsa ta' adorazzjoni lil dan il-misteru kbir. Flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard dak kollu jidher u dak li ma jidirx u f'wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini tal imnisser minn missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux mamur, natura waħda mal-missier u bieħsal kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfar ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' sbilli ċej. Amen. Ejju induru lejn dak li ma stmerx itwiret bħala iben ta' familja tal-bnedmin biex jekk jifdi l-bnedmin kollha u bil-ħerqa nresqulu it-talbit tagħna. Nippreżentawlek il-Knisja mqazza, il-familja tiegħek fid-dinja biex fija l-bnedmin kollha jesperjenzaw l-imħabba tiegħek għalihom li waslitek biex issir wieħed minnha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek il-familja kollha tad-dinja biex minkejja t-taqlib kollu fihom tammar l-istess imħabba u serenità li kien hemm fid-dar ċkejkna ta' Nażaret. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek il-ġenituri kollha biex bħal Marija u Giuseppi jakkumpanjaw lil uliedhom huma jiskopru u jgħixu l-missjoni tagħhom fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek din il-familja li inti ridta tinġabar madwar altarek biex tkun post ta' kenn għal kull min iħossu mitluf jew waħdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif lqgħuh Marija, Giuseppi u r-Rajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu għal dawk kollha li huma morda fid-djarhom. Nitolbu lil mulej biex jgħinhom. Nitolbu għal dawk li huma maqfulejn kwarantina. U nitolbu għalina wkoll biex il-mulej jkompli jkabbarna fir-responsabilità u fil-korresponsabilità nkunu responsabbli ta' xulxejn. Ikollna ftit iktar interess f'xulxejn. Noqogħdu attenti nibżgħu għal xulxejn. Kif beża tant għalina, kif jibża tant għalina l-mulej Ġesu li saħansitra sar wieħed minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu,
ixħed ħarsa taħnina fuq il-familja kollha u flimkien ma' Ommok Marija u ma' Giuseppi ammar f'nofsna inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fuq tiben f'maħstura fost bejjem ġar imgezra fi bċejjeġ taħri wisfar emċkejkna tarbija taħlewa blajis, taħlewa tassema li taxxaq in-nies. Min ġelek tarbija titu ilet hawnhekk biex tibda min issa tinħaqar daqsek kif ibda qalb waħda ma stabet li tħen biex frokna tak majra toffri lek ftit kien. O heja f'din qalbi amġew ħadd jistrieħ, ħadd jisħon mir-resħa u tinsa l-uġieħ. Din qalbi wisq ħobbok kull ħin. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-Verb magħmul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema,
intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edha. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis celi et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Għaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ninxteħtu fl-ard bil-ħima, ninxteħtu fl-ard bil-ħima, ninxteħtu fl-ard bil-ħima, Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien witluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miċċja tiegħu, brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta
li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Appostli, il-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-festa kbira tal-lum, il-festa ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ġesu jixtieq jitwielet, mhux fl-Ar ta' Betlem, imma fija, fik. Jixtieq jikber, jixtieq jitrabba, jitrawwem fina. Fi kliem ieħor, il-kol kemm aħna kull wieħed u kull waħda minna msejħejn biex inħallu lill-liben ta' Alla jikber fina. Biex il-moħħ tagħna jirraġuna bħal tiegħu, il-qalb tagħna tħoss bħal tiegħu, l-għażliet tagħna jkunu bħal tiegħu u dak ikun il-milied sħiħ. Meta Ġesu jsir raġel magħmul f'kull wieħed u f'kull waħda minna. It-talba tal-missierna mhix għajr it-talba ta' dawk li jgħixu li jiċċelebraw il-milied fil-persuna tagħhom. It-talba tal-ulied, it-talba ta' dawk li Ġesu sar ħaġa waħda magħhom. Għalhekk ejjew induru lejn il-missier tagħna tas-sema u flimkien nitolbu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min uħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Miserere nobis,
danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Taskit, lejl tal-miliet, lejl aziz, lejl atis, dawleti sema il-kebali dit ħabret li l-fidwa tal-bniedem inbdiet. Kristu mħabba bla is, Kristu mħabba bla is. O lejl taskit, lejl tal-miliet, lejl ħanin tal-bambin, istamalana li ġej mismewi.
nitolbu. Għatina li tolbuk mulej Alla tagħna, li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twerid tal-feddej tagħna ikun jistħoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Permettu li ninaqat ma' Monsignor Isqof biex nawguralkom miliet għaddis. Miliet tajjeb ma jfissirx miliet mingħajr problemi, ma miliet illi fih iċ-ċirkostanzi ngħixuhom to the full, kif għexhom Ġesu, għex il-ħajja tagħna to the full. Nirringrazzja b'mod speċjali l daw kollha li jagħmlu minn kollox biex din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla setet tkun sabiħa kif kienet, mod speċjali lil Metju Sultana u Marjella Spiteri Ċefaj tal-animazzjoni tal-kant ftit improvvisata. Issa xi helpers mill-parroċċa tagħna sejrin iqasmulkom x'tifkira kull wieħed, kull familja mhux kull wieħed għal din l-okkażjoni. Infakkar li għada l-quddies ikun bl-orarju tal-ħadd fis-6:30, fit-8, fl-10, fil-11:30, fis-6 u fis-7:15. Jalla ħadd ma jibqa' mingħajr ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija f'dan il-jum. Nselmu l-koll kemm aħna minn hawn lill-Arċipriet, nselmu wkoll il daw kollha li minħabba id-diffikultà li qegħdin ngħixu kellhom jibqgħu ġewwa. U kif jitlobna l-ispirtu tal-miliet nżommu li xulxejn fit-talb. Jiena wkoll nawguralkom minn qalbi miliet ħini, miliet qaddis, miliet mimli b'Ġesu, u speċjali fejn hemm li jibes tal-ħajja, fejn hemm id-diffikultajiet. Il-Missier tagħna fi Kristu, Anton Tewma, għall-grazzja tal-Alla u tas-Sieda Apostolika Isqof ta' Għawdex, jagħti lil daw kollha hawnhekk preżenti niedma meħtijietom imqarra u imqarbna, il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lil Alla l-Papa Franġisku għall-Isqof tagħna u għall-Knisja mqazzomna u fittxu li tgħixu faqda sieħa magħha ħajja li toġob lill-Alla. Precibus et meritis Beate Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum Misereator Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens, et misericors Dominus. Amen. Amen. Et benedictio Dei omnipotenti, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos et maniat semper. Amen. Fil-paċi ta' Kristu. In roddu ħajr lill-Alla. Isma l-anja tal-miliet, Kristu niżel mismewit, twilet fosna hiben Alla, ġifa warna bil-barkit, sar tarbija min Marija, xebba safja min koltija, il-profeti ekħabruħ, firġar ser issibuħ, isma l-anja tal-miliet, Kristu niżel mismewit. Isma l-anja tal-miliet, Kristu niżel mismewit, ġiju milja il-gborija, mux biex jibni xi saltnit.